kondi għad Malta u hija żgħir li kien wieħed minn dawk li miet kawża tal-HIV+. Kien ilu 7 snin mejjed. U meta kontaw jien fil-94, irrealizzajt li barra milli kont naf diġà li hija żgħir meta mar biex jiġi diagnosed hawnhekk ma kinux jafu x'inhi l-marda dak iż-żmien. I'm talking about 1983-84. U mbagħad it-Sjuwi Wolivella li kien pathologist u jifhem f'dar affarijiet kien ittestja quddiem u realizza li kien hemm xi ħaġa very extraordinary. U għaw Malta kienu diagnosjaw leukemia. It's a rare type of leukemia. Anyway, batu l-Ingilterra u kien iċċekkjah Dr. Sonka li diagnosjah HIV. Din hija silta żgħira minn intervista li John Lucas Woodenman kien tal dan l-istazzjon sena ilu fl-okkażjoni tal-Jum Dinji tal-AIDS, pjunier f'pajjiżna biex qajjem kuxjenza dwar il-marda tal-AIDS, persuna li għex it-telfa ta' ħuħ kawża ta' din il-marda fi żmien meta f'pajjiżna lanqas konna nafu x'inhija l-AIDS. F'intervista oħra li tal dan l-istazzjon, John Lucas jitkellem dwar żviluppi importanti li kellna f'dawn l-aħħar jiem u li jikkonċernaw mill-qrib il-prevenzjoni għal marda tal-AIDS. Jiddeskrivi bħala pass importanti ħafna id-dikjarazzjoni li għamel il-Papa fejn iġġustifika l-użu tal-kontraċettivi f'każijiet ta' mart. It's about time that a straight decision actually happens here. Jien ferħan ħafna li di almenu hemm xaqliba u li hija l-unika answer. Safe sex is the only answer to this disease. Jgħid iżda li l-Knisja ma tistax titfa' aktar dubju fuq dan u trid taqta' linja darba l dejjem. Bħala parti mill-attivitajiet li qegħdin ikunu organizzati għal ġimgħa dedikata għall-AIDS, John Lucas ser ikun qiegħed iħalli l-forma ta' idu stampata fis-siment, attività li ser tittella l-ħadd war nofsinhar f'Bay Street. L-iskop huwa li titħalla marka viżibbli li tfakkar il-ġlieda li saret sa issa u li trid issir fuq il-marda tal-AIDS.